Muża, il-Mużew Nazzjonali tal-Arti nieda l-ewwel wirja fis-sensiela Muża Ħdejk, sensiela mirata lejn aktar għarfien u aċċessibilità li permezz tagħha xogħlijiet mill-Kollezzjoni Nazzjonali tal-Arti se jinsilfu temporanjament lil lokkalitajiet differenti li għandhom rabtiet ma' avvenimenti, temi jew artisti li huma rappreżentati f'din il-kollezzjoni. Il-wirja kurrenti dedikata lil Francesco Zara qed issir fl-Oratorju ta' Santissimo Kurċifis f'Isla u tibqa' għaddejja sa 22 ta' Mejju. Francesco Zara twieled f'Diċembru tal-1710 fl-Isla u huwa meqjus bħala wieħed mill-aqwa artisti Maltin tas-seklu 18. Xogħlijiet tal-artist mill-Kollezzjoni Nazzjonali inħarġu mill-mużew sabiex ikunu jistgħu jiġu ċċelebrati temporanjament fl-Isla t-talenti u s-suċċessi ta' dan il-pittur barokk. Minn barra l-pitturi tal-wirja se jkun hemm ukoll pittura ta' Gian Nicola Buħaġar li kien l-alliem ta' Francesco Zara, muniti ta' żmien l-Ordni ta' San Ġwan f'Malta, pittura ta' Antoine Favre, ammiratur u għal xi żmien kollaboratur ta' Zara, ċertifikat tal-Momodija tal-Artist, pittura ta' Zara li normalment tkun esebita fil-Kurja tal-Arċisqof, dokumenti dwar il-Kummissjoni tal-Iskulturi u l-Pitturi tal-Oratorju u awtoritratt ta' Francesco Zara li juri lill-artist meta kellu madwar 45 sena u kien fl-aqwa tal-karriera artistika tiegħu. Iċ-Chairman tal-Heritage Malta Mario Kutajjar spjega kif Muża inħoloq biex iqarreb l-arti lejn il-poplu Malti u għalhekk qed issir din l-esibizzjoni li toffri informazzjoni fuq il-ħajja tas-seklu 18. Niċċelebraw permezz tal-Muża Ħdejk nidħlu fil-kuntest biex nispjegaw aħjar kif il-Kollezzjoni Nazzjonali titħallat mal-patrimonju mal-bqija tal-patrimonju biex narfu aħjar dak li għandna biex ikollna identità u narfu wkoll l-identità tagħna. Min-naħa tiegħu l-Arċiprit tal-Isla l-Kanonku Robin Camilleri tkellem dwar kemm hija diffiċli li ssib knisja parrokjali mingħajr opri ta' Zara jew ta' missieru, Pietro Paolo, speċjalment minħabba l-fatt li jikkumplimentaw lil xulxin. Infatti bħalissa ninsabu għaddejjin bir-restaw ta' kull xogħol li għamel Francesco Zara. U għalhekk bħala komunità aħna kburin li din l-esibizzjoni qed issir hawnhekk u qed issir ukoll flimkien ma' Heritage Malta u mal-Muża.